Il-Pulizija fl-Italja arrestat mara Maltija li l-identità tagħha da ma ġietx żvelata minuti qabel ma kienet se tiġi lejn pajjiżna minn Pozzallo. Tfittxija fil-vettura tal-mara mill-Pulizija fl-Italja waslet għas-sejba ta' madwar 50 oġġett li kienu markati b'ditti partikolari iżda li kienu folozz. Fost dawn kien hemm pari ta' żraben kif ukoll basktijiet tan-nisa. Is-suspettu li l-mara kienet se ġġib dawn l-oġġetti lejn Malta bl-iskop li jinbijaw daqs li kieku oġġetti tad-ditta oriġinali u mhux kopja, blan li tqarraq bil-klijenti u ddaħħal somma flus li l-istess oġġetti ma jiswewx. Qed jinżamm taħt arrest ukoll żagħżugħ li kien se jivvjaġġa lejn Malta fil-possess ta' 3 kilogrammi droga marwana mill-port ta' Pozzallo. Id-droga nstabet f'bagalja li kienet iġor. Iż-żagħżugħ minn Modica li kien arrestat mill-Gwardja di Finanza għandu 27 sena u qed jinżamm fil-ħabs ta' Ragusa biex jaffaċċja akkużi relatati mat-traffikar ta' droga. Kontrolli oħra li saru fl-aħħar jiem waslu wkoll għal sejba ta' 12,000 euro fi flus kontanti li ma kinux dikjarati.